Sodisfazzjon kbir u unur għalija li liġi li naħseb din l-istituzzjoni ħadd ma kien jaħseb li ser ngħadduha għaddejniha fi żmien rekord. Liġi li taffettwa direttament lil Malta u li huwa unur ukoll li jingħatat f'idejja bħala rappreżentanta Maltija fil-Parlament Ewropew biex inwasslu għal riżultati tanġibbli fil-ħajjiet tal-Maltin u l-Awċin kollha. Din il-liġi ser tpoġġi 10,000 persuna fuq il-fruntieri tal-Unjoni Ewropea biex inkunu żguri dwar minu dieħel u minu ħireġ nipproteġu u nwasslu u nassiguraw is-sigurtà liċ-ċittadini tagħna. L-iktar waħda kbira ta' tħassib ta' ċittadini Maltin dejjem kienet l-immigrazzjoni u s-sigurtà u allura hawnhekk qed nagħtu risposta għal dak it-tħassib. Dawn l-10,000 persuni ser ikunu qed jitpoġġew fil-fruntieri esterni biex aħna nkomplu ngawdu mill-libertà tal-moviment fih dan l-Unjoni Ewropea ħalli l-Maltin u l-Awċin ikunu jista' jmorru b'kull libertà lejn il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea imma fl-istess ħin inkunu siguri dwar minu dieħel u minu ħireġ. Fl-istess ħin qed inkunu iktar effettivi għar-ritorn ta' dawk il-persuni li mhumiex eligibbli għal protezzjoni fl-Unjoni Ewropea. Aħna dejjem sħaqna li d-dritt tal-ħajja huwa l-iktar ħaġa importanti imma jekk inti tiġi fl-Unjoni Ewropea u tapplika għal protezzjoni u inti m'intix eligibbli allura inti tintbagħat lura. Fil-qofol aħna ġusti ma' min għandu bżonn il-protezzjoni, aħna qibsin ma' min mhuwiex eligibbli għal dik il-protezzjoni u aħna ħorox ma' min qed jabbuża mill-vulnerabbli.